L-għalliema fl-iskejjel kollha tal-pajjiż ingħataw istruzzjonijiet mill-Ministeru tal-Edukazzjoni biex joffru tagħlim online sal-aħħar tas-sena skolastika, hekk kif l-iskejjel se jibqgħu magħluqin minħabba l-imxija tal-coronavirus. Id-Direttur tad-Dipartiment tal-Litterizmu Diġitali fil-Ministeru tal-Edukazzjoni saħaq li din mhix vaganza l-għalliema u t-tagħlim irid jibqa' għaddej fl-iskejjel tal-Istat, tal-Knisja u dawk indipendenti. Qal li ħafna liema diġà qed jużaw l-għodod teknoloġiċi, iżda dawk li jsibu diffikultà għandhom jagħmlu kuntatt mal-Ministeru biex jingħataw l-għajnuna meħtieġa. Aħna m'aħniex nistennew li l-ġurnata tal-iskola tingħata sħiħa, jew kellha suġġetti li kellek tikkoverja tagħmilhom sħaħ. Però tista' tidentifika l-iktar punti ewlenin tas-sillabu u tgħaddihom l-istudenti. Qal li fil-waqt li reviżjoni ta' dak li diġà sar u t-tagħlim permezz tal-logħob huma importanti, daqstant ieħor huwa kruċjali li t-tagħlim isir daqs li kieku qed jingħata fuq il-bank tal-iskola. It-tfal jiġu bil-games, bil-logħob u bil-crafts u b'attivitajiet, però idealment inti tibatilhom xi forma spjegazzjoni dwar is-suġġett li ħatallimhom u battibatilhom eżerċizzji biex jipprattikaw dak li talmu u mbagħad jibatulek ix-xogħol lura ittihom xi forma ta' feedback u ma jkunu jafu jekk talmu jew le. Is-Sur Grixti saħaq li qed ngħixu fi żmien straordinarju u l-għalliema ġew affaċċjati b'sitwazzjoni li ridu jadattaw millum għal-għada. Hawn ġenituri li jafu jimmexxu jgħinu l-istudenti, hawn ġenituri jsibu iktar diffiċli. Plastek nafu l-istudenti iridu min isuż xejn fuqhom biex jagħmlu x-xogħol. Kultant l-għalliema jsibu diffiċli biex jiġbru x-xogħol tat-tfal anke face to face fil-klassi jaħseb wara online. Irdu nsibu dan il-bilanċ biex nieħdu ħsieb kemm is-saħħa u il-professjonalità tal-għalliema fl-istess ħin nieħdu ħsieb l-istudenti, il-well-being tal-studenti u tal-ġenituri tagħhom ukoll. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.